Fil-Malti għandna ruxma ta' verbi li l-ħoss tagħhom donnu jifakrek fl-azzjoni li jesprimu. Ngħidu aħna gerger jiġbaħ il-ħoss tal-ħamim jew tal-istonku bil-ġuħ. Ven jifakrek fil-qawwa tar-riħ u lablab fil-bla bla bla tal-paroli fil-vojt. L-onomatopea. Ħafna minnhom kwadrilitteri, ikollhom 4 konsonanti u jimitaw il-ħoss tal-annimali bħal zanzan, il-ħoss taż-żunżan jew l-elementi tan-natura bħal ħaxwex għal ħoss tal-wera u l-ħaxix. Oħrajn jikkupjaw ħsejjes li jagħmel il-bniedem bħal ċabċab u meċlaq. Jekk tmeċlaq qudiemi, inċabċapilek. Tlaqna. Il-borma tbaqbaq u l-papra tlaqlaq, il-qali jfexfex u r-radju jtextex, il-mewġa ċafċaf u żrinġ żafżaf, il-bib iżaqżaq u l-qasba ċaqċaq. Imma skont il-qawl ma ċaqċaqx għal xejn. Il-fellus ipespes u l-ġara tfesfes, il-malvizz itektek u l-arloġġ itektek. L-ilma jgelgel, l-istonku jgerger, oħti tqaħqaħ u hija jnaħnaħ. Miskin għandu riħ. Ir-riħ venven, il-bandist itensen, iż-żarżur zarzar u l-karkur ikarkar. It-tiju jtemtem, it-tija tgemgem, l-imqas iqasqas u n-nannu jbazbaz. U issa laqat kwiet, taf tgħid l-ħoss ta' skiet? Grazzi lil Nenu the Artisan Baker, ir-restorant Malti fil-Belt Valletta. Maypole Bakery. Health and Beauty by Browns. Living Concept. Virtu Ferries. Tarragon. Tamena, l-agriturizmu Fawdex. Estetika, The Cosmetic Clinic. Borġ Cardona Pet Supplies Balzan. U Iceland.